Miet it-tieni suspettat bil-qtil tal-Malti Paul Anthony Formosa ta' 52 sena minn Witilajn. Rapporti fil-medja Somala rrappurtaw li Abdullah Mohammed Ibrahim, it-tieni suspettat bil-qtil tal-Malti, ġie arrestat mill-forzi tas-sigurtà Somali u miet fl-isptar ta' Bozazo. Ibrahim li tqabbad mill-grupp terroristiku Al-Shabaab għandu madwar 20 sena u kien ilu joqgħod f'Bozazo fis-Somalja jumejn biss qabel ma kien involut fil-qtil tal-Malti. Huwa kien ġej minn nofsinhar tas-Somalja. One News jista' juri l-mument tal-arrest u ta' parti mill-interrogazzjoni ta' Ibrahim. Fl-ewwel parti tal-filmat, it-terrorista żagħżugħ derma mat waqt li kienet jitabba f'van tal-pulizija. It-tieni parti turi l-militant fl-isptar jissielet għal ħajtu bi ġrieħi f'idu. Ġrieħi li x'aktarx ġew ikkawżati mill-uffiċjali tas-sigurtà li kienu qed jakkumpanjaw lil Formosa fil-ħin tal-attakk. Huwa miet ftit tas-sigħat wara l-arrest. Dan kien it-tieni suspettat fil-qtil ta' Paul Anthony Formosa li nqatel it-tnejn filgħodu b'għadd ta' tiri f'rasu mill-grupp terroristiku Al-Shabaab qrib il-port ta' Bozazo fis-Somalja. B'rapporti fil-medja Somala qalu li l-forzi tas-sigurtà Somali għaddejn b'investigazzjonijiet sabiex jaraw kienx hemm aktar persuni involuti fil-qtil ta' Formosa. Il-Malti nqatel f'suq tal-ħut minn żewġ tirġiel armati li jagħmluha ta' sajjieda waqt li kien fi triqtu lejn ix-xogħol fil-port ta' Bozazo. F'dan l-attakk ikkoordinat inqatel wieħed mill-persuni li kienu qed joffru s-servizz tas-sigurtà lil Malti. Formosa kien jaħdem bħala manager tal-kumpanija sussidjarja ta' DB World, waħda mill-akbar operaturi tal-portijiet fid-dinja. Intant fuq Facebook il-mara ta' Paul Anthony Formosa, Marika Formosa, iddeskrivit lil żewġa bħala raġel inkredibbli. Martu ta' tħar lil daw kollha li wrew solidarjetà f'dan il-mument daqstant diffiċli f'ħajjitha u f'ħajjat iż-żewġ ulieda. Żdettajt li żewġa kien maħbub minn kulħadd u kien jirrispetta l-proxmu tiegħu. Intant sorsi li tkellmu ma' One News qalu li l-gvern offra l-għajnuna l-qraba ta' Paul Anthony Formosa. Madanakollu l-qraba aċċettaw l-għajnuna tal-kumpanija li magħha kien jaħdem il-vittma. Dan sabiex il-katavru tiegħu kun jista' jinġib f'Malta u jingħata l-aħħar tislima mill-eżiż tiegħu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.